Brillanti Singer. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-kellim nazzjonalista l-ekonomija Jerome Caruana qabel mal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li jħalli is-suq fil-qasam tal-enerġija. Skontu mhux se jolew il-kontijiet tad-dawl. Bil-proposta tagħkom se tkun qed terġgħu tollu il-kontijiet tad-dawl għan-nies. Kif spjega l-kap mhux il-każ, però m'għandi xejn iktar xi nżid ma' dak li kien qal. Ma tafx fuq xi xini din il-politika. La ma weġib xejn qasbis weġibt il-mistoqsija tiegħi. Taf fuq xi xini din il-proposta tal-liberalizzazzjoni tas-suq tal-enerġija. L-Oppożizzjoni kienet ħarġet bil-proposta tal-liberalizzazzjoni tas-suq tal-enerġija li jfisser żieda fil-kontijiet tal-enerġija. Proposta li ġabet kritika ħafna minn stakeholders u sħab soċjali. Iżda d-deputat nazzjonalista ma rridx iwieġeb anke jekk beda jitkellem fuq l-oli tal-ħajja, realtà li rrid ikabbara iżjed il-Partit Nazzjonalista bil-proposta tiegħu li jħalli is-suq. Taf x'inhi l-politika tal-liberalizzazzjoni tas-suq tal-enerġija, taf fuq xi xini onorevlu qasbis weġibtni. Il-kap nazzjonalista Bernard Grech ukoll kien tkellem kontra l-għajnuna fl-enerġija u qal li din mhux sostenibbli.